X'sitwazzjoni kellek? Sitwazzjoni hija, u din forsi qed insibuha f'setturi oħrajn ukoll, li dak li jkun jaf illi jista' jdaħħal ġewwa l-pajjiż ħaddiema kemm irid, jew fehem li hu hekk, għax ir-realtà turik mod differenti, imma ngħidu kien hemm regolamenti li wieħed seta' jsib minn kif jipprova jdur magħhom. U allura dak li jkun ma jibżax għal ħaddiem, joffrilu kundizzjonijiet tax-xogħol illi mhumiex diċenti, ma jagħtihx id-dinjità li hija kruċjali għal dak il-ħaddiem, għax jgħidlek għandi sewwieq, neħħejtu, telaq mill-pajjiż u ġib tlieta. Jiddispjaċini dik mhux mentalità li nistgħu naċċettaw u maħnis se naċċettawha. Mela l-bidla wara dawn ir-regolamenti wkoll kellha lan illi min iħaddem jibża għal ħaddiema tiegħu, jagħtihom id-dinjità li hija meħtieġa, ikollhom ir-responsabbiltà lejn il-ħaddiema tagħhom u dik nemmen li hija miżura illi l-effett tagħha beda jinħass diġà wkoll. Dan kollu huma l-kwistjoni wara daw il-bidliet kollha li semmejt hija l-kwistjoni tas-serjetà. Jew se nagħmlu l-affarijiet mod serju jew ma nagħmluhomx. U d-deċiżjoni hija waħda b'mod ċar u d-direzzjoni li qegħdin nagħtu ta' serjetà f'kull settur illi nitkellmu dwaru. Serjetà, dixxilpina u rispett reċiproku lejn kulħadd.